Il-laqgħa tal-ħadd filgħodu li kienet laqgħa preparatorja għal oħra li se ssir it-tnejn iffukat fuq drittijiet tal-ulied kollha f'Malta u l-obbligi tal-ġenituri biex allura jiġu mħarsa drittijiet tal-ulied. Bil importanti li ntlaħaq kien dak li bil-liġi jkun rikonoxxuti dritt li l-ulied jingħataw għajnuna inkluż sosten finanzjarju mill-ġenituri tagħhom sal-età ta' 23 sena, b'tali mod li jkunu jistgħu jtemmu l-istudji tagħhom jew taħriġ li jkunu qed jagħmlu. Kienu diskussi wkoll l-obbligi lejn l-ulied li għandhom persuni li jieħdu post il-ġenituri naturali f'każ li l-om jew il-missier jerġgħu jiżżewġu wara li sieħeb jew sieħba tagħhom ikunu ġew nieqsa. Fil-laqgħa tal-lum li damet madwar 4 sigħat ġew diskussi wkoll il-kriterji li għandhom jintużaw biex jiġi fissat il-manteniment f'każ ta' separazzjoni u divorzju. Il-Kumitat mistenni jikkonkludi l-ħidma tiegħu fil-ġranet li ġejjin bil-vot finali fuq il-liġi tad-divorzju u skedat li jittieħed nhar it-tnejn 25 ta' Lulju.